Fir-residenza ta' San Vincenz de Paul tħabbar servizz ġdid ta' kura tas saqajn għal pazjenti bid-dimensja, kemm ir-residenza kif ukoll lil minna. Il-klinika tagħmel parti mill-isptar tal-kura ġerjatrika fil-kumpless Rużar Briffa. Din hija l-ewwel klinika tax-xorta tagħha f'pajjiżna u timmira lejn l-anzjani b'mod holistiku f'ambjent sigur. Il-Ministru għall-Anzjanità Attiva ġew Etienne Bela tkellem dwar kif pazjenti bid-dimensja li jkollhom problemi f'saqajhom jistgħu jaffaċċjaw sfidi biex jesprimu lilhom infushom. Persuna ta' dan it-tip ikun ibati minn problemi ta' ċirkolazzjoni jew problemi ta' diabete, hemmhekk jaf jinqala trouble u jaf ikun trouble serju fis-saqajn, fl-estremitajiet tas-saqajn. Klinika ta' dan it-tip ħadd tiffoka fuq dawn il-persuni li jbatu bid-demenzja biex kemm jista' jkun nipprevenu dawn il-problemi fis-saqajn. Din il-klinika fil-fatt fiha wkoll apparat biex ikunu jistgħu jiċċekkjaw iċ-ċirkolazzjoni tas-saqajn tal-pazjent. Ħajġu hawnhekk ħajsibu klinik fejn ħasshom iktar forsi komdi, m'hemmx dik il-ġen, kollox ħajsir iktar forsi mod iktar kalma lihom. U apparti minn hekk aħna ġejna mħarġa apposta biex inkunu nistgħu nittrattaw aħjar, peress li ma jkollhom forsi daqsxejn problemi biex jikkomunikaw magħna. Dan is-servizz huwa konformi mal-livelli mitluba mill-Istrateġija Nazzjonali għad-Dimensja li tenfasizza li għandhom jiġu provduti servizzi kemm għall pazjenti kif ukoll għal dawk li jieħdu ħsiebhom. Il-Kap Eżekuttiv tar-Residenza, it-tabiba Dr. Josiane Kutajjar, qalet li din il-kura f'waqta hija neċessarja biex l-individwu jibqa' b'saħħtu u indipendenti. Dan is-servizz li se jibda jingħata fil-ġranet li ġejjin huwa mmirat għal dawk kollha li għandhom il-fuq minn 65 sena, fl-istess waqt li jgħixu fil-komunità u għandhom il-kundizzjoni tad-dimensja. Biex wieħed ikun eliġibbli għal dan is-servizz hemm bżonn riferta mingħand tabib personali.